Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqawkom magħna l-podcast ieħor. Illum miegħi għandi il-George Attard. George huwa xettiku, mhux vera George? ħafna. Tajjeb. Mela George, x'tajdilna fuq hekk? Mela, jiena George Attard, għandi 39, imwieled Romanija u ġejt adopted kelli 9 years, ġejt hawn Malta, mrobbi l-Marsa. L-lum il-ġurnata noqgħod il-Fgura. Tajjeb, ma kontx naf li propjament ma' Romanija. Tajjeb. Issa ddew 30 sena. L-ewwel. Ilni 30 sena hawn Malta. Tajjeb. Inti George, lili f'messaġġ għatli li qabel kont temmen fil-paranormal. Però u għatli li kellek xi esperjenza u ġviera issa nirrakkuntawha wkoll. X'ġar eżatt biex illum wasal tal-konklużjoni illi x'aktarx il-paranormal ma jeżistix. U kemm inti ċert illum jekk għandekx raġun jew le fejn jidħol paranormal li f'daqqa waħda jekk inti biddilti l-ħsieb tiegħek fil-li kont temmen fil-li f'daqqa waħda ma dekx temmen. Mela, meta tkun tifel, inti tibda temmen f'kollox. Almenu kont temmen fil-Christmas Father, fairy tales, fairies u dawn l-affarijiet. U jiena kont nemmen, peress li ġejt hawn Malta, allura kont imrobbi f'ċertu kultura. Allura kont nemmen bil-fantasmi, nemmen falla, nemmen fi Christmas Father, kważi anke ġieli bit-tut fairy. Malli bdejt nikber, bdejt nerealizza ċertu affarijiet, bħal pereżempju meta kont żgħir kienu jgħidulek rajt fantasma jara xbija tiegħu pereżempju, u l-ewwel mistoqsija tiegħi kienet tiġini l-affarijiet materjali li kollha fuq għall-fantasma bħal ħwejjeġ. Illum il-ġurnata jiena nifhimha li ma jistax ikun li affarijiet spiritwali immissu affarijiet materjali. Ġifieri dak iż-żmien li jiena kont nemmen li kienu jaraw xbija jew jaraw xi ħaġa, jiena kont nemmen għax ngħid li hija possibbli tara l-familjari tiegħek. Imma llum il-ġurnata ma naraħ kredibbli assolutament xejn. Jiena nemmen li bniedem ikollu feeling. Iħossu. Pereżempju jħossu l-preżenza jew jħossu x-shadow jew ra xi ħaġa dejjem qudiemu. Imma għax hu iħossa, ma jfissirx li persuna taħdeh jew l-oħra ħassa daqsu. Illum il-ġurnata wasalt nemmen li ma naħsibx li dawn l-affarijiet huma reali. Issa jiena għad nisallum il-ġurnata ġifieri nifollowja ghost hunters u nara dawn l-affarijiet għax ma ngħidx 100% sure. Xi kultant nibda ngħid li jkun hemm ċertu affarijiet misterjużi tgħid imma daw kif ġraw. Imma waħda minn miljun. Hemm ħafna każijiet li Waħda biss kull ma jkun hemm ta'. Waħda biss. Jekk ikun hemm waħda li hija vera. Għal dubju. Mhux għal dubju, jekk waħda hija vera, hija biżżejjed biex tipprova l-paranormal jeżisti. Issa inti għad li daw l-ispirti għax ikunu libsin il-ħwejjeġ. Di hija xi ħaġa li dejjem ngħid jien, imma jiena ma ngħidx. Jiena qatt ma ngħid illi għax jilbsu l-ħwejjeġ, allura jiena ma nemminx bihom. Jiena dejjem ngħid ħaġa illi naf illi jidhru, ċert illi jidhru, m'għandix dubju għax anki jien esperjenzajt u rajthom libsin il-ħwejjeġ, qatt ma rajt
kif sejħtilhom inti fatat fantażma Arwin. Però il-bniedem huwa materjali wkoll daqs il-ħwejjeġ. Biex jidher il-bniedem u jidher imlebbes, huwa fenomenu li xorta jidher xi ħaġa. It-tnejn huma materjali. Ġifieri taħseb li hija possibbli. M'għandix dubju jien. Li jkun imlibbes il-ħwejjeġ. M'għandix dubju. M'għandix dubju jiena il-problema tiegħi hija. Ma niżilix, Il-problema tiegħi hija tal-ħwejjeġ mhux hekk jidhrux u libsin il-ħwejjeġ, jekk dak li qed jidher huwiex erwieħ. Fis-sens dak li aħna ngħidulhom ruħ ta' bniedem illi miet u inti qed tara lilu li jibes il-ħwejjeġ. Jien dik il-problema tiegħi. Ġifieri taħseb li imitlek xi ħadd fil-familja, imutlek xi ħadd fil-familja u jidillek bil-ħwejjeġ li qabel ma miet. Mela. Għax qabel kienu jemnu li kien tindifhem ċertu ħwejjeġ tmur għal-ħajja l-oħra jew tmur x'imkien b'dawk il-tip ta' ħwejjeġ. Kien hemm min indifhem b'ħwejjeġ differenti u xorta derb li jibes ħwejjeġ differenti. Ġifieri taħseb li ġifieri anke bħala figura bil-ħwejjeġ, bil-wiċċ, il-ġiedru, l-fant. Jiena fittix ħafna, rajt ħafna, provajt nara ħafna videos, jiena qatt ma rajt li 100% mod xjentifikament il-videos ikun reali jew il-fantasma hija ta' dak il-wiċċ. Issa li kelli ngħidlek illi daw ix-xbijat daw id-deriet illi jidhru mhux bil-fors huma l-mejjed illi qed jidher. Jiġifieri inti qed jidher lin-nannu jien jew qed jidher li tziju li miet li sena sentejn 10 snin 20 sena ilu sewwa. Min qed tidher li figura biex bija ta' tziju tiegħi biex titħaq bija. X'inhi dik x'taħseb fuqha. Mhux qed neskludi li huma erwieħ tajli fejn. Sewa. Sa jien iħobb issammi l-kelma fenomenu. Ovvjament huwa fenomenu. Li anke pereżempju daraw minnhom ukoll smajtkom tgħidu jagħmel mimik. Eżatt, jagħmel mimik. Jiena ma nemminix anqas. Ma nemminx li hawn xi ħaġa. Jiena ngħidin. Kull ħaġa misterjuża jew kull ħaġa paranormali dejjem nabbinawha jew aljena, jew fantasma, jew reliġjuża. Kull ħaġa. Jekk ma nsibux aħna l-bnedmin drajna jekk ma nsibux spjegazzjoni ta' xi ħaġa, ngħidu fantasma. Illum il-ġurnata kellna fantasma, illum ara kemm evolvew, illum anke provaw joħorġu ċertu apparat. Jien ukoll ma nemminhomx pereżempju dawk. Vera narhom apparat tal-ghost hunting. Tal-ghost hunting. Jien nifollow jom il-ghost hunting bħal metlek, ġifieri nifollow diversi nara ħafna minnhom Maltin. L-istess ħaġa nibda ngħid imma pereżempju kien hemm grupp minnhom partikolari jibda jkellimhom bil-Malti. Dan ngħid estrema kif qed ikellimhom bil-Malti. Naraħħa daqsxejn. Mela. Ma nemminx jiġifieri li hemm xi ħaġa biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek li jidirlek b'figura tan-nannu tiegħek biex jitnejjek bik. Ma nemminix. Ġifieri inti teskludi li kollu l-moħħ. Warrajt, issa, jekk huwa kollu l-moħħ. Kif il-moħħ saħħtu kif? Le naf li b'saħħtu l-moħħ. Ħafna. Naf. Jiena nemmen b'ħafna lil bniedem kollu ħafna hallucinations. Jiena nemmen li jekk bniedem hallucination allura kif tispjega pereżempju li hemm każijiet fejn grupp ta' nies jaraw l-istess ħaġa u kif tispjega li kamera taqbadlek ritratti u taqbadlek video pereżempju. Da inti kategorikament teskludihom ġifieri. Meta tgħid ġifieri tgħid isek qed tgħid dar u ta' dawk li nħawi kulħadd qed jara xi ħaġa f'dik id-dar, dawk l-affarijiet. Ġieli marru pereżempju xi ħadd barrani imur jara dawn l-affarijiet, jiena nemmen li jkun ikollha kultura li jkunu ta' dak il-villaġġ. Jiena nemmen ħafna b'dik li wieħed influenza lil ieħor, wieħed isma' x'ina smajtek, vera, u ieħor tgħid li ieħor jerġa' jżida. Bħal telefon boss biex niftehmu. Mela allura kif tispjega l-fatt l-istejjer li nisimgħu aħna fl-istess postijiet pereżempju tidher xbiha li inti ma smajtix minn għandi u ħadd ieħor ma samaħħix minn għandek u jaraw l-istess ħaġa. Kif tispjegahha dik? Jekk jaraw l-istess ħaġa, jiġifieri żewġ persuni differenti. Eżatt. Għax kienu fl-istess post. Le. Anki f'żminijiet u f'ħinijiet differenti. Ma nafx. Imma jekk inti mort ġoċi, pereżempju millux mortu ġoċi ċimiterju intom. Intom jiena ġenwinament, sinċerament li jilkom nemmen, għala, għax mortu hemmhekk u vera u rejtu
u rejtna x'tamlu intom bl-apparat kompletament. Imma meta mar grupp ieħor hemmhekk, kienet differenti l-biċċa tax-xogħol, għal xi raġuni jew oħra, intom ma bdejtu tħossu xejn, huma bdew jħossu ħafna iktar affarijiet. Alright, imma. Jiena nemmen li kieku intom rajtu wkoll intom u kieku raw huma wkoll, intom rajtu l-affarijiet fl-istess post. Ma minn mar warajna xra. Jiena nagħmel sema. Sema, alright, mela tiġa. Għandek raġun, sema. Jaraw, jiena lija ħadd ma jara xejn. Ġifieri għalhekk qedlek fantażma jiena lija ma teżistix għax jiena lija ma jistax ikun li inti taraħħa. Inti kellek esperjenza? Jiena kelli esperjenza, imma mhux għax hija ma qasna ċettaħħa. Kont taħħienna. Xi 13 sen ilu kont ma' tfajla ma' minijat bħalissa u konna morna ninnamraw, konna San Juan, qudiem fabbrika partikolari, għax importanti li s-sambat ngħidilek, u insomma kien dlam ċappa. U fi minnu smajna l-istorbju, startjajt il-karozza, irriversjajt, u kien hemm raġel fuq iċ-ċinta tal-loading bay, kien jgħid bil-qiegħda. Kien qiegħed hemm qabel imma jew ma rajtux qabel? Ma rajniex qabel. Kien jgħid, ġifieri rajni qed ngħidlek sinċerament kemm jiena u kemm it-tfajla. U dan ir-raġel kien jgħid bil-qiegħda, ġifieri xelt id-dawl, libes l-abjad, rajtu ġifieri l-abjad, kellu ftit leħja u ma nixxenilu d-dawl innuċċali xel abjad kollu. U jiena tfajla bqajna mbelħin. Id-daw, aħna nafu li ma kien hawn ħadd, ġejna apposta u fidla. Insomma, u riversjajn, insomma, ġejt biex nitlaq, erġajna ħarisna tnejli aħna u assolutament ma kien hemm ħadd. Jiena nemmen li kien xi ħaġa wkoll tal-moħħ. U rajtu għatnej? Rajni għatnej iva. Alla kif ix-xer jgħidu l-istess viżjoni? Konna f'post tal-biża, dlam ċappa, smajna ħoss, isma l-biċċa l-oħra, smajna ħoss u bellaħna. Li anka jena bdejn ngħidmu kif jista' jkun rajna xi ħaġa ġara. Insomma għadda ftit żmien u rġajna qbadna nitkellmu fuq għat-telisma tiftakar meta konna fil-bidu hemmhekk dejlik il-fabrika, għalt li l-alla veru. Għalt li telħan iċċekkja l-isem tal-fabrika. ċekkjajt l-isem tal-fabrika u stjax jitla ritratt tiegħu ta' dan ir-raġel. Kif tispjegaħħa dik? Jiena nemmen li kombinazzjoni għala għax it-tfajla tgħid li kienu u jiena vera xettiku jekk kien xu jew le. Dak kien dlam ċappa. Mela, ejja nkessruha biċċa. Mel-inti tiġa titlaq bil-prepożizzjoni li dak inti għalik kien xi ħaġa paranormali. Għalkemm inti ma temminx, inti għalik dik l-atterrakkun tagħha sinjal li dik il-persuna ma kienx hemm. Jiena nemmen li xi ħaġa tal-moħħ, ma narax. Jiena ħankun iktar xettiku minnek. Jiena lija dak kien bniedem normali. Sewwa, tajli fl-ma sens. Dati ma tiċċej biex kien qiegħed bil-qedem jekk inti l-ewwel kelma li għad li kien hemm dlam ċappa, l-ewwel kelma li għad li dlam ċappa inti. Jien fil-fatt ma stajx. Jien it-tfajla t-tela ma ta' riversjajna t-tela mhux ovvja ma narawx dlam ċappa hemmhekk. Kif ħajder bil-headlights għalek? Issa, għenamlu mod dak ma kienx bnidem normali. Għanti jattaj li meta fittixt fuq din il-fabrika rajt dala ritratti għaw dal-bniedem. U ovvjament intom ħsibtu li kienu t-tfajla tijak għalet li ju, inti għat forsi li ju. Taf kem smajna stajjer bħal daw? ħafna. U temminom? Mux dejjem nemminom. Istra jena nemmen li xorta kienet xaħġa tal-moħ. Jena ħan nitkellem l-esperienza. Ma naraw xej fid-dawl. Ġifieri ma tara xej fid-dawl. Fantasmi fid-dawl, jew ħossu fid-dawl. Le ta' għandek żball. Vera. Vera nabbinaw madlama. Luf ta' stejjer ta' pereżempju jiena naf persuna fil-familja kienet qiegħda ġo ċimiterju, waqaf ikellem ma' persuna u daret lejh ġifieri talaba kif kienet. Talaba fej qiegħed qabar u qaltlu m'għandix idea, qaltlu jien hawnhekk qaltlu niġi every now and then bħal speċi nitfal fjuri u xema. Desa kemm dawret wiċċa da sparixxa u ma kienx hemm fejn tmur. Ġifieri da jaqa' l-isfel seta' għax taf ma nafx hekk qatt mort iċ-ċimiterju tal-Addorata, hemm ishom dawk il-livelli laqas b'naqa' ħadit memri jekk tagħmel pass lura anke waqt funeral ta' l-isfel ta' għal darek.
Da, ma kellux fejn imur, da sparixxa. Meta dat ngħidlek mal-ġurnata ċ-ċimiterju ma jiftaħx bil-lejl. Fimt, ġifieri da hemm stejjer u da tinsemmilek wieħed għax huwa close tiegħi. Aħseb wara li eluf ta' stejjer li nisimgħu fid-dawl. Xort anka pereżempju tgħidli ċimiterju, affarijiet naħseb in-nies jabbenhom ħafna ma' ċimiterji, ma' postijiet ta' dlam, postijiet abbandonati. Ħatgħidli ma kienx hawn postijiet li fejn għadhom jgħixu n-nies u għadhom iħossu ċertu affarijiet. Jiena nemmen li huma jħossu. Ma nemminx li hija xi ħaġa fenomenali. Allora meta tgħaddi minn esperjenza pereżempju bħal m'għaddejt jiena. Sawa jiena bqajt għaddej minn ġo Omar. M'għandix problema jiena, jiġifieri jiena ma' min rajt, jiġifieri rajt inti. Ma jfissirx li jekk jiena ħatejli opinjoni fuq dak li qed tara inti, ħantik opinjoni, ma jfissirx li hija ħażina. Ġifieri li tara inti, ma maqdarx. Jiena nemmel il-bniedem moħħu jaħdem differenti. U dak li tara inti ma jfissirx li nara jiena, jew dak li nara jiena jaraw. Ġieli pereżempju jiena ħassejt, mhix ħassejt jiena ma ħassejt xejn jiena. Iħossu ċertu feeling. Millu bdejt titkellmu fuq Sixth Sense kien hemm kellkom il-Ghost Hunters, u bdejlkom li kellkom beda jħossu wieħed minn qal li għandu Sixth Sense. Biex ikollok naqra Sixth Sense ċivoli għax inti tittara, mhux imbagħad tgħid ma tarax. Issa meta inti tgħid tara, min qed taraħ xi ħaġa fiżika, qed taraħ litteralment inti mhux just you feel it. Jiġifieri jiena naħseb li l-bniedem s'issa wasal naħseb li iħoss xi ħaġa. Jiena ostra ma nemminx li jiena nemmen li bil-moħħ jqarraq bik. Ħafna jqarraq bik. Jiena ħafna nies fuq il-podcast jgħidu li jiena xettiku. Jiena xettiku vera, xettiku għax ma nemminx kollox. Le nemmen għax. Ġifieri jiena nifilterja ħafna, jiena nuża ħafna dik li tissejjaħlu Cam's Razor, ġifieri jekk hemm possibilità ta' li nista' nirraġuna bħal matlek ta' dak ir-raġel li inti l-ewwel kelma li għad li isma' kont fidlam u għatlek isma' jista' jkun kien raġel vera u ma rajtux. Jien napplika dik il-ħanajtek il-regola. Imma kultant ikun hemm ċertu affarijiet bħalma smajna ħafna stejjer fuq dan il-podcast illi ma tistax tispjegahom. U meta inti titkellem ma' ċertu nies li taf x'inhuma daw in-nies u jgħidulek x'raw u jibdew jgħidulek jiddiskrivulek pereżempju persuna li dilqas kienu jafu mbagħad isibu ritratt tagħha pereżempju iddiskrivew eżattament kif rawha. Allora mbagħad hemmhekk nibda ngħid orrajt ejja nagħmlu mod kollox huwa ġol moħħ. Imma kif viżjoni tiġi xxerjata bejn 2, 3, 4 min nies. Pereżempju, ħansaqsik mistoqsija. Ma rridx nidħol fiha issa, imma ħansaqsik dil-mistoqsija li iva jew le. UFOs, aliens u hekk temmen? Mela, jiena nemmen li hawn ħajja barra minn din id-dinja. Alright, imma aliens u mhux din id-dinja. Alright, imma aliens jistgħu jidhru fid-dinja tagħna, ġew fid-dinja tagħna. Issa inutli tajli minn fejn ġew mhux hekk qed insaqsik. Għajli iva jew le. Ħafna. Nippreferi ngħidlek. Qatt smajt biha l-istorja ta' Ariel School? Le. Alright, Ariel School da post ġo Zimbabwe da għandek 60 student. Bit-teachers, bil-headmaster. U raw UFO? UFO, Irlandja ħarġu 3 kreaturi l-istorja. Bħal dik inti. Kif tispjegaħħa kollha din jiġġennu? Mass hallucination? Mhux bil-fors, jiena nemmen li mbagħad hemmhekk jitlu militari. Żgur jitlu l-militari. Jiena nemmen li jista' jkun li kellna UFO crashes. Jista' jkun. Mela, jiena meta kont żgħir kont nemmen ħafna bl-aljeni. Kont nemmen qed ngħidlek meta kont żgħir bl-aljeni, reliġjuż, fantasmi, kollox kont nemmen. Ma' żmien bdejt nagħmel ħafna riċerki. Ħafna minnhom jaħbu l-verità. Allura dejjem ngħid, din mistoqsija, aħna nafu bl-aljeni fuq 10,000 sena ta' żmien is-Sumerja. Daqshekk ilna nafu, u anke qabel sewwet tgħid ukoll. Ara kemm ilna nafu bihom dawn l-affarijiet, u l-Eġizzjani jpenġuhom, u l-Inka, u l-Majja, u l-Indus, u kulħadd ipenġihom dawn l-affarijiet. Possibbli l-bniedem żammu moħbijin għal dan 10,000 sena, ħanġa nsemmi l-istess numru, żammu moħbijin, ġifieri bniedem kien daqshekk kapaċi u intelligenti li jżommhom daqshekk moħbijin dawn l-affarijiet, mod speċjali li aljeni pereżempju nafshom ħafna teoriji. Aljeni jimxu madwarna, jikmandaw, jikkontrollawna, jmexxuna f'tajbien, ħżiena.
Jena dak l-affarijiet ma nemminx. Jena nemmen il-bniedem u l-annimali li għaw ġo din id-dinja huma uniċi. Li huma uniċi għal ġo din id-dinja. Ġo din id-dinja. Għal ġo din id-dinja. Ma nemminx li għaw kreaturi oħra li huma kapaċi jiġu ġo din id-dinja u they breed the same air. Jew jiklu l-istessin jiklu aħna. Ma nemminx li kapaċi. Irridu jkunu bħalma għalekket li xi kultant nemmi jkunu vera avvanzati. Bħalma ġiri għadu għax ikunu bil-Babel, ikunu dawn l-affarijiet. Manna lebda. Imma dawk huma d-dubji tiegħek. Prova ħanajtek illi daw jista' jkun li jkunu tantom avvanzati li jagħmlu teleportation pereżempju. Jew jużaw xi tip ta' Ma li kieku żamm bħalma ġili jgħidu jżomm kuntatt mal-bniedem jew mexxi ngħidu ostra ħadd m'għanduna m'għandniex prova waħda. Kienu Bob Lazar u kienu ħafna bħalu ġifieri whistleblowers u kienu ħafna iktar xjentisti dal-aħħar smajna li kienu xi 11-12 wieħed ma nafu saru minnhom u nisparixxew minn Marem u minn Nesajem. Ħafna teoriji insomma. Ma rridx nidħol fejha għax dik għadin jgħoddu nies illi mietu anke b'Mart, nies illi mietu anke b'suwiċidju, jgħoddu b'nies. Xi ħaġa qegħdin jgħoddu xjenzati li sparixxew fit-2003 pereżempju dik mhux qed ngħidlek illi m'hemm xi ħaġa tintemm fiha, però jiena nemmen li hemm ħafna. Però biex tissustanzja dik li qed tajt tibda taqqat tkabbar in-numri tnaffaħ in-numri dik iddejjaqnin. Fil-fatt kombinazzjoni tkellimt fuq podcast ieħor mhux tagħna ġifieri kont nistieden fuq podcast ieħor. Kombinazzjoni bħalissa qed jixxander. Imma ma taħsibx li kieku vera jeżistu l-aljeni ħanaħbu għandha żmien kollu? Jien naħseb. Tinsiex kemm hawn pajjiżi kontra xulxin, jiġifieri hawn l-agency żgur kontra xulxin. Ara. Ma nemminx li European Agency taqbel ma' Russian Agency jew mal-Indian jew mal-Chinese. Inti qed titkellem kieku l-gvernijiet dawk kif narawhom aħna kontra xulxin, inti taħseb li daw ikunu kontra xulxin? Ikun hemm minnhom iva. Ma naħsibx. Le jkun hemm minnhom iva. Ħanajlek jien d-dinja taf kif nara. Ma nemminx li hawn pajjiż iħobb l-Iran pereżempju. U jiena ngħidlek li l-Iran għandna bżonnu. Ma nemminx li hawn pajjiż iħobb il-Xi Jinping pereżempju. Ma nemminx li hawn pajjiż iħobb il-Turkmenistan taħseb. Ma ħanajlek inti qed tgħid in-nies ma jħobbux il-gvernijiet għalmuna hekk. Ma mhux il-gvernijiet, inti tinsiex. Il-gvernijiet ħafna minnhom daw ikollhom shadow government. Ikollhom nies il-qas ikunu eletti. U daw ikunu qegħdin mexxu d-dinja fil-verità. U daw ikunu kollha konfoffa waħda. Id-dinja qisha monstru b'sabaterjus. U l-istess sit li qed titemak hija l-istess sit li qed toqtlok. Le ekku sewwet tgħid. Imma kieku jiena naħseb jeżistu kieku diġà kixfu xi ħaġa. Ma nafx hekk qed tissegwi x'inhu jiġri bħalissa d-disclosure. Bħalissa l-Amerikani qegħdin jagħmlu disclosure. Ejwa. Milux kienu ħarġu 4 tranches sissa. 4 ħarġu? 4 tranches. Sissa ma rajċej spettakolari. Ma temmix li tkun setup dik? Jiena naħseb li setup. Għarajt. Jiena nemmen li kollha setup ta'? Mhux kollha, ma naħseb li parti minni hija setup. Jien naħseb li l-aljeni jeżistu. Nemmen li jeżisti xi tip ta' intelligenza mhix umana, non-human intelligence, nemmena m'għandix dubju ġifieri, u nemmen fil-UFOs ġifieri, anki jien kelli esperjenzi ġifieri, llum nista' ngħid esperjenzi qabel kelli esperjenza waħda. Jiena nemmen minn barra minn id-dinja. Ġi inti taħseb li dawn il-UFOs ġej minn dinjiet oħra? Mhux hekk. Jekk ġewwa jiena ngħidlek jiena li ma niżlux. Jien ma nemminx li l-aljeni niżlu ġod id-dinja. U jekk ma nemmenx għax jekk għandna daw ir-rapporti kollha bħal metlek għandna ta' 10,000 sena hija possibbli ħadd ma kixef jew qal xi ħaġa. Taf kemm qegħdin jikxu. Imma ritratti ta' aljeni. Qas wieħed. Pereżempju hemm dak il-każ famuż ta' Roswell. U msemmi għax dak ta' Roswell pereżempju kien wieħed minn dak is-suġġetti li vera ressaqni lejn l-aljeni jiena bdejt niskopri u dawn l-affarijiet ngħidlek kont fissat fuq l-aljeni. Imma tibda toqgħod tiċċekkja dawn l-affarijiet. Hemm xi ħaġa ħażina. Imma tini prova waħda kontra. Il-Roswell pereżempju ma ġratx, il-każ ta' Roswell. Tini prova waħda. Għaliex taħseb li ma ġratx? Ħanibdew minn hawn. Jiena nemmen li kienet l-istorja taf ġara? Ejwa, jiena nemmen li vera ġara, xi krexxa? UFO qalu huma. Krexxa wieħed? Wieħed eżatt. Propja krexxew tnej.
Dik hija l-istorja uffiċjali li krexxjaw tnej. U wieħed instab xi jekk mhux ser żball xi xarejn wara. Fl-istess post. Le, il-bot. Fejn kien? Ma nafx, imma fl-istess post ġo Roswell ukoll, imma fl-istess post ġifier, fl-istess. Mhux l-istess post ġifier fl-istess pod biex niftehmu. Ġo Roswell ma Roswell fejn daqs ma nafx, fejn daqs Malta u nofs. Ġifieri dartej li huma ikkraxxjaw. L-istorja tajlek li krexxjaw tnejn. U l-ewwel wieħed ħaduh l-Area 51 u t-tieni wieħed Laqqas Area 51, l-Area 51 ħanajlek. jew il-gvernnijiet jew minn ħadd. Sfortunatament mbagħad ikun hemm ċertu conspiracy theories, mhux qed ngħidlek li Area 51 m'hemmx relazzjoni ma' aliens UFOs u dawn l-affarijiet. Temmen ħafna bil-possibilità kif inti. Ija, żgur. Ħafna. Nemmen ħafna bil-possibilità. Għax inti jkun hemm dak li jissejħu circumstantial evidence. Sewwa, meta inti tibda tara ċertu sitwazzjonijiet, ċertu affarijiet. Il-militar, per eżempju, l-ewwel ħarġu jgħidu li a flying disc. L-għada qalu it was a weather balloon. U mbagħad kien hemm dak il-soldat hawn Jesse Marcel beda juri r-ritratti biċċa foil bil-bamboo sticks. L-istorja mhix hekk qiegħda. It-tifel tiegħu biss qal le mhux vera, qal missieri ġab miegħu id-dar biċċiet ta' metall illi jien qatt ma rajt bħalhom, qatt ma rajna bħalhom. Pereżempju, biċċa metall li għawwiġa, jaffiġa f'idejh u kif jiftaħa tarġa' tiġi f'posta mingħajr kinks, mingħajr xejn. Ġifieri dejjem ħafna stejjer. Illi x'jagħmlu jaħbuhom inti biex taħbi gidba tivvinta gidba oħra u dejjem tillejjer jaħħa. Nafuhom daw l-affarijiet anke Malta jiġru daw l-affarijiet. U għedin narawhom jiġru issa daw l-affarijiet li inti tikkompartimentalizza. Sewwa, gidba tattijab gidba oħra. Issa, jien li rid ngħidlek jien hija di. Għax inti għad li ġejjin minn dinja oħra. Sfortunatament għal dal-aħħar 80 sena 79 years dejjem bellawinna u dejjem qalulna. Illi daw ġejjin minn pjaneti oħra. Llum qed jgħidulna li ġejjin minn ġol-baħar. Illum hemm ħafna teoriji oħra għaliex għax qabel ma konniex nikkonsidrawhom daw it-teoriji. Qabel konna ngħidu dawn huma extraterrestri. X'inhu l-iskop tal-alien? Li jgħixu din id-dinja. La jgħidu li huma joqogħdu ġu din id-dinja. X'inhu l-iskop li joqogħdu ġu din id-dinja? Jista' jkun li dawn kienu qegħdin qabilna. Jista' jkun li dawn huma xi il-kreaturi oriġinali ta' din id-dinja u aħna huma by-product tagħhom. Imma allura ilhom jaħbew da żmien kollu. Għaliex le? Jiena li teorija. Anzi, conspiracy theory. Iġifieri inti qed tgħidli li dawn il-UFOs kollha li naraw dan huma kollu fantażija, kollu gimmicks hekk qed tgħidli. Fil-passat konna naraw UFOs vera tondi, vera kwadri, kważi konna narawhom kollha fid-dettall. Illum il-ġurnata. Narawhom wara. Tikek biċċa stilla tiġri min-naħa l-oħra. Imma mhux qed ngħid li ma jeżistux. Mela jeżistu ġifieri. L-aljeni nemmen li jeżistu ġo din id-dinja li le. Ma nemmenx li ġew ġo din id-dinja. Sekonda. UFOs temmen bihom? Dawk li naraw temmen bihom? Ma temmenx bihom ġifieri. Laqqas xejn. Le, għalhekk qed ngħidlek, jiena nemmen li teżisti tip ta' ħajja oħra. Ma inti mhux bl-aljeni temmen, inti bl-extraterrestri temmen, ġifieri. Jiġu minn fejn jiġu minn Pluto, minn Alfa Centauri, jiġu minn fejn jridu. Imma ma ġewx hawnhekk. Dik nemmen bħalek anke. Dik li qed ngħidlek jiena. Ma nemminx li ġew hawnhekk jiena. Hawnhekk qegħdin naqblu. Ora, għassibt li qed nisma' daw it-teorija x'jgħidu x-l-aljeni qegħdin ħdejna, jmexxuna. Ma nemminx li qegħdin ħdejna. Inti f'messaġġ għad li ma nafx hekk jimpurtax ngħidu hawn ukoll inti għati hekk. Ejva. Għati hu. Tieni spjegazzjoni għaliex inti ddeċidejt illi tkun għati hu. Jiena bħal metlek twalit ir-Romanija u twalit ġo pajjiż ortodoss. Meta ġejt Malta ta' 9 snin, ġejt ġo pajjiż Kristjan. Jiena familja tiegħi Kristjana. Familja ta' Malta Kristjana. Iva, minn ġifieri mlaħqin ġifieri. Kristjana jew Nisranija. Assisi, patri ġifieri. Nisranija Roman Catholic. Kont immur il-mużew ġifieri kont Kristjan ta' vera.
U bqajt immur il-mużew sa 17 years, ġifieri kont kandidat jiena, kont nallem l-enfants dawk li ħajamlu l-praċett, ġifieri kont immur id-dar, kont naqra l-Bibja, ġifieri nafsew fuq reliġjon nisrani. Ma bdew jidħulu ċerti dubji meta bdejt nara ħafna reliġjonijiet differenti. Bdejt nara Islam, Jews u Christians, u mbagħad il-Kristjani jerġgħu jinqasmu fil-Protestanti u fl-Ortodox, u l-Islam jerġa' jinqasam fis-Sunni u x-Xija. Bdejt ngħid x'inhu jiġri. Għalfejn mbagħad joħorġu l-kapijiet tagħhom u jgħidu my religion is good. Għalfejn tiegħek tajjeb u tiegħi le. Bdejtlu li ħafna dubji. U mbagħad bdejt niskopri dawn tliet reliġjonijiet il-mejn li huma l-Christians, il-Jews u l-Islam, daw ġejjin mill-reliġjoni ieħor li huwa Hebru. U mbagħad bdejt ngħid fi daw qed tikkupjaw il-Hebru. U mbagħad bdejt immur iktar lura sakemm mbagħad skopejt bis-Sumerian. U bdejt ngħid, that's the original religion. Ġifieri qegħdin illum il-ġurnata, reliġjoni għalija llum il-ġurnata naraħ bħala kontroll. Jiena ma nemminx li jeżisti deity kreatura li l-naħalaqna. Ma nemminx, jiena nemmen ħafna bl-evoluzzjoni, bil-Charles Darwin, nemmen ħafna bija, ġifieri jiena nemmen li konna sel, ċitti multiplika, bla bla bla, sakemm tlajna u ġejna fejn ġejna llum il-ġurnata. Aħna biex miegħek assolutament. Jiena hekk nemmen. Ġinti temmen il-bniedem kien xadina? Forma ta' xadina. Xadina li nafu aħna llum il-ġurnata ċimpanzi u dal-affarijiet ma kienx jeżisti kif inhi llum il-ġurnata. Aħna għandna common ancestor tiegħu. Ġifieri meta twelet aħna l-bniedem tip ta' xadin oħra nimmaġina u homo xi ħaġa. Homo erectus eżempju m'għandix idea. Imma jiena nemmen li ġejna hekk bl-evoluzzjoni. Ġinti f'kelma waħda teskludi li hemm kreatur, hemm engineer, hemm għajdlu li trid. Jiena meta bdejt nara l-istorja ta' Charles Darwin kif wasal għal l-affari bdejt ngħid da mar fuq Galapagos Islands, in-naħa tal-Ekwador, beda jagħmel istudji tiegħu l-annimali strambi. U beda jagħmel lura sakemm fl-aħħar wasal x'imkien. Issa ovvjament ħategli mhux teorija, mhux ovvja teorija u ma mbagħad jekk tiġi tgħidli li vera ħalaqna Alla nibda ngħidlek inti mhux teorija tgħidli. Naraħħa mitt, naraħħa leġġenda, naraħħa xi ħaġa li inti rrid il-xaħat deity li inti sarraħ l-ispalla tiegħek fuq xi ħadd. Le l-bniedem jiena ma nemminx li fittex xi ħaġa kbar minnu dik hija fin-natura tal-bniedem. Jiena nemmen li hija xi ħaġa tal-moħħ li inti taħseb kif inti brainwashed f'dik it-tip ta' soċjetà. Kieku inti tkun Libja tgħid jiena Mużulman. Inti reliġjon tiegħek tajjeb. Għalfejn tiegħek tajjeb u tiegħi le. Imma reliġjon u Alla m'għandhomx jaqsmu ta' ma' xulxin. Għandhom x'jaqsmu ħafna ta'. Le m'għandhomx jaqsmu. Assolutament. Għax ir-reliġjon għaqli ma jsemmux. Importanti li jtolbu l-Alla, importanti li jtolbu l-Alla u mhux il-Muhammad jew il-Ġesu aħna l-insara nitolbu l-Ġesu. U nitolbu l-Madonna pereżempju, nitolbu l-ħadd. Kieku jiena nkun vera nisrani u vera devot nisrani, jiena nitlob lill-Alla bħalma jagħmlu l-Musulmani. Jew bħalma jagħmlu l-Hindu kif jagħmlu l-diversi Alla tagħhom jitolbu l-Alla partikolari. Mhux qed titlob misteru. Jiena m'għandix kontra l-insara, m'għandi xejn, m'għandi assolutament xejn problema. Ġifieri jiena tista' tkun Musulman, Islam, Ġew, tista' tkun li trid jiena. Jiena li għandi problema ma' agnostik. Jiena agnostik meta kif jibda jitkellem agnostik. Nibda ngħid imma dan, ġifieri dan dubjus li anke jgħix għax they question anka li jeżisti Alla, anke jekk ma jeżistix. Agnostik dejjem ifittex. Mamma mija. Jiena mija għandi problema kieku. Ma m'għandix ġifieri ma' reliġjonijiet jew dan, ġifieri. Inti għattanti stess li reliġjon hija means of control. U dik naqbel miegħek. Jien m'għandi l-ebda reliġjon pereżempju jiena ma niffollowja xejn. Però nemmen li hemm kreatur. Imma meta tgħid kreatur jiġifieri nkun qed ngħidu għal Alla. Damma dik hija label. Għaxina pereżempju ġiri. Inti di tgħidilha tazza to relate. Alla inti tajjatlu Alla għax tista' tajjatlu whatever. Aħna actually laqqas intuħ isem għal Alla just a being ngħidulu Alla. Anke l-kelma anke l-fatt li qed tgħid li Alla huwa being tiġi neħħejtlu l-poter tiegħu. Għax being huwa kreazzjoni ta' xi ħaġa oħra. Jien hekk naraħħa wkoll. Jiena li l-insa qed ngħidlek ma naqbilx magħha jiena. Ma naħsibx li ma taħsibx li hemm xi tip ta' collective consciousness mhux tad-dinja tal-bniedem biss. Tal-univers. Tal-univers kollu li aħna kollha kemm aħna nagħmlu parti
Aħna jiena taqtira minn din l-oċean kbir li għawġu l-univers u minn jaf kemm hawn universijiet iktar, li din hija collective consciousness illi jiena parti minn xi ħaġa ikbar. Ġinti qed tajli allura li inti l-ammutu aħna xejn. Eżatt. Għal ġo kaxxa, ikluk il-werdin. Għalfej taħseb li aħna xi ħaġa. Il-bniedem, għalfej taħseb il-bniedem huwa xi ħaġa u l-ħuta mija xejn. Le, imma qed nipprova nġib il-kuntest għax ħafna nies hekk jgħidu għax il-bniedem għandu r-ruħ, aħna importanti, mmorru d-dinja l-oħra bla bla fuq reliġjon. Imma l-ħuta le. Imma reliġjon, bir-rispett kollu, reliġjon bniedem għamela. Eżatt, imma jiena qed ngħidlek bħala ateju fuq reliġjon. Jiena għalija għalhekk ma naqbilx ma' reliġjon fuq dawn l-affarijiet. Ateju mhux fir-reliġjon. Inti ateju, jien minix ateju, ma jien reliġjonijiet għalija jistgħu ma jeżistux, m'għandix nagħmel. Le, jiena li kien għalija qast nsemmi isem Alla pereżempju. Jiena ateju biex niftehmu ateju mhuwiex setta, mhuwiex grupp, ġifieri ma qumx filgħodu ngħid grazzi dal-affarijiet. Dan it-tip ta' xettiċiżmu dal-atejiżmu huwa twemmin fih innifsu illi inti ma naħsibx tant inti konvint illi qisek tant inti konvint illi inti qed tagħmel qed titlaq qed titlaq bil-dik tiegħek illi inti tiġa taf deċidejt illi da m'hemm xejn. Bħala atew iwa. Ejja reliġjon oħra mela. Le, mhijiex reliġjon ieħor, jiena ma nemminx li jiena xi ħaġa. Ma nemminx li jiena twelid li għandi xi skop għal fejn twelid. Ma naħsibx li l-bniedem għandu xi tip ta' importanza, jiena li bejn il-bniedem u ħuta l-intelligenza hija differenti le. M'hemm xejn iktar differenti, bejni u bejn qattusa, naħseb l-intelligenza hija differenti. Tates ma naħsibx li bejnietom joqogħdu jitkellmu fuq l-allatu dal-affarijiet. Imma li kieku aħna l-intelligenza tagħhom ma x'għamilniex ħan nitkellmu żgur. Tarbija mhux ħadd titkellem hekk meta jkunu ċertu livell ta' intelligenza. Allora ma naħsibx li inti meta nikbru aħna nibdew ndaħlu ċertu intelligenza ġemmu aħna ċertu dal-affarijiet, jibda jkollna triq tagħna fiex aħna nemmnu in what we believe. Sa jiena ma nemminx fihom dal-affarijiet, sa ninsix jiena nemmen fihom kont. Ġifieri to the full dar Kristjana kont Ġenti għax għamilt riċerka tiegħek personali. Wasalt. U x'waslek għallu għax kienet il-deciding factor tiegħek illi inti għadt illi allura m'hemm xejn. Illi dak kollu l-paranormal ix-xjenza. Ix-xjenza, all right. Issa, ix-xjenza. Għax il-fatt trid tinsaqsik xi ħaġa wkoll, inti għadt li temmen fix-xjenza. Imma x-xjenza dejjem tinbidel u tevolvi. Sawa? Ekku. Għaliex inti daqshekk ċert illi l-paranormal u Alla ma jeżistix, jista' jkun illi aħna l-bniedem qatt m'għandniex l-għodda biex inkejlu daw l-affarijiet. Issa qed tipprova jinħobb ngħidilhom. Issa qed tipprova tkejjel triq b'rubber band. Inti ma jistax ikun għax din ir-rubber band daqqa tiftaħha. Żmien u tiġi ruler. Pereżempju, illum il-ġurnata għandhom problema xjenzati, naqblu li għandhom il-problema tal-entanglement. Ma jistawx jiskopru, ma jistawx jifmu kif inti għandek żewġetom, split jajtom, entangled jajtom, wieħed qiegħda fid-dinja tagħna u l-oħra tfajta fuq Mars. Nafu li l-speed of light tasal hemmhekk 12 minutes tittieħu biex tasal. Di instantanjament jekk waħda bdiet iddur il-fuq, l-oħra bdiet iddur l-isfel. Ejwa, ddur bil-kontra. Kif ħad tispjegaħħa dik? Jekk aħna m'għandniex l-għodda, xi ħaġa hemm connection, naqblu li hemm connection bejn din u din. Issa, x'inhi dik ix-xi ħaġa? Anke x-xjenza taf li Nikola Tesla kien isejħilha Ether. Tesla kbir Tesla. Kbir Tesla. Ix-xjenza taf li hemm connection ukoll bejnietom dawn l-affarijiet, jaf li l-atoms iduru. Ma x'inhi? Mhux ma jafux Ma nafux għalhekk. Ma jafux. Għalhekk. Imma ma jfissirx li ma jsibuhiex. Għalhekk. Issa jiena sib. Illum qatt m'għandniex l-għodda biex inkejlu ċertu affarijiet. Ix-xjenza ħaturina l-fatti u ħaturina l-provi. Mhux illum, mhux għada, mhux bietada, sentejn oħra. Imma meta niġi nerġa' ngħidlek għar-reliġjon, ix-ħaturini lili biex nemmen li Alla reliġjon jiena dik li qed nipprova ngħidlek. Jiena r-reliġjonijiet kollha jistgħu jaqbduhom issa ta' jibnuhom flezzijiet il-Vatikan għalija u jagħmel li pjaċir.
All right? U jagħmluhom anzi, jagħmluhom night club għalija. Tax xittini pjaċira. Jien ir-reliġjon għalija tista' ma teżistix għalija personali, però l-ħaddieħor hija importanti. U nemmen il-reliġjoni hija importanti fid-dinja wkoll. Mhux għalija n-nies bħali, għal nies li għandhom bżonn ir-reliġjon, di l-istess ħaġa bħalma kont qed nargumenta milux. Il-pulizija, l-liġi sewwa, il-pulizija u l-istituzzjonijiet jiena għalija li jiena nobdi għal-liġi li jiena għandi kuxjenza u ma mmurx noqtol nisraq u nagħmel dawn l-affarijiet ħżien. Għal-liġi għalih mhix għalija qiegħda dik. Il-liġi qiegħda l min jagħmel ħażin. Eżatt. Ir-reliġjon l-istess ħaġa. Sewwa? Min iddeċieda li jekk jiena ninfaqa' nida issa jien qed nagħmel ħażin? Min iddeċieda? U għaliex pereżempju saftet ilu inti ma kontx tista' tiekol pereżempju ċertu laħamullum u wkoll u jien pereżempju nitkellem ma' Kristjani. Daw jaqbdu d-Deuteronomju u pick and choose. Fej jaqbel lilhom. Ara mela jien nista' nagħmel il-botox, imma inti ma tistax tagħmel tattoos. Jien nista' nagħmel il-lipstick, nista' nagħmel misluta, imma inti ma tistax. Fimt? Pick and choose. Da sekku. Iġi r-reliġjonijiet għalija Ġorġ, tista' ma semmihom li iżjed. Jien mhux qed nitkellem fuq reliġjonijiet hawnhekk. Tajjeb. Għax ir-reliġjon hija klabb. Tajjeb. Kull reliġjon għandha inti tkun membru ta' klabb. U inti ovvjament ikun hemm is-set of rules, ikun hemm l-istatut ta' klabb, u inti ma tistax tagħmel hekk, ma tistax tagħmel hekk. Reliġjonijiet kollha hekk. Ekku. Sewwa, naqblu. Perfettament. Jien niskjaf. Jien I bow to no one, dejjem għatta di, I bow to no one. All right? Jien ma nagħmilx membru mill-ebda klabb. Jien m'għandix bżonn lista ta' regoli biex noqgħod insegwihom u l-10 komandamenti. Jien għalija kollu bullshit. All right? Għal ħadd ieħor u nirrispettah, nirrispetta r-reliġjon tiegħu, nirrispetta l-femit tiegħu, ma' reliġjonijiet inħalluhom barra. Aħna din nitkellmu issa. Il-bniedem, l-univers, xaħat ħalqu jew ġi hekk koinċidenza. X'taħseb? Hemm il-Big Bangu. X'kultant X'kien hemm qabel? X'kultant. Ix-xjenza tgħidlek there was nothing. There was nothing, even nothing is something. Even nothing is something. Għalhekk. U xjenzati meta jiġu darhom mal-ħaj dejjem isemmu the source. U x'inhi the source? Ismani, teorija din hemmhekk biex isolvuhom biex iskopruhom. Jiena bħal mett inti l-ewwel ekku. Qatt m'għandniex l-apparat biex niskopruhom, ma nippreferi nistenna u niffollowja x-xjenza kif suppost biex nara fejn ħammorru l-qudiem. Jien wara kollox ma taħsibx li tkun kurjuż minn fejn ġejt inti? Mhux għalhekk dejjem infittex. Kuljum, kulħadd ifittex, eżatt, u inti tfittex, ġifieri u x-xjenza dak li tagħmel tfittex. Naħseb ma' l-ebda grupp jew waqdiet oħra li fid-dinja li tagħmel ix-xjenza. Jien xewqa waħda għandi, waħda biss. Li nkun naf x'inhi ir-raġuni ta' da kollu. X'inhi ir-raġuni ta' da kollu? What is the purpose? Hemm min jgħidlek li d-dinja hija università. Li l-erwieħ jiġu fid-dinja biex jitgħallmu. Biex inti televa ruħek għall-li jmiss. Ma nafux. Jista' jkun iwa, jista' jkun le. Jien personalment naraħħa li all right. Jiena naħseb li kollox, kull persuna anki dik li titwielet u tmut wara ġis sekondi, jew anki dik li ma twildietx, ġiet bi skop. Issa qed tgħid li għandha destin? Mela kulħadd għandu destin. Mhux tagħmlu inti d-destin. Mhux inti tieħu deċiżjoni. Mela, inti hemm il-fate u d-destin, hemm fate and destiny, sewwa. Il-fate huwa miktub, ma tistax tibdlu. Mbagħad għandek id-destin. Ma min kitibulek? Jien qed ngħidlek teoriji, mhux qed ngħidlek x'nemmen. Id-destin jien nemmen illi hemm skop għalija, imma mhux għalija personali li jien naf inkun hekk in the wheel. Hekk in the wheel li jiena biċċa żrara biex kien hemm raġel żelaq fuqi, kiser saqajh, spiċċa l-isptar u ġara xi ħaġa. Dak it-tip ta' Final Destination, jiġifieri. Tipo ta' Final Destination. Jien hekk għandi dik it-twemmin tiegħi. Temmen li tkun miktuba l-mewt tiegħek jiġifieri. Le. Il-Final Destination tiegħi jien għandi skop.
kull wieħed minna għandu skop fil-ħajja li jiġi ġod-dinja għal xi ħaġa mhux għalih bil-fors. Inti tista' tkun parti mill-chessboard, parti mill-pons ta' quddiem. Li inti sagrifikajt ruħek għal tawarajk. U forsi tawarajk qiegħed hemmhekk ma nafx biex jagħti pjaċir lil tawarajk ukoll fl-aħħar mill-aħħar. Jiena ma naħsibx li hemm xi skop. Ma naħsibx li jiena George twelid u diġà għandi miktub ċertu affarijiet li ħanaddi minnhom ġo ħajja. Jiena nemmen ħafna fil-deċiżjonijiet. Eżatt, anki jien. Ma naħsibx li d-deċiżjoni li ħatina diġà qiegħda miktuba. Le, qasjien. Jew diġà qiegħda mpittra ismek tieħu din ħajjiġri hekk. Le, qasjien. Jiena nemmen ħafna fid-deċiżjonijiet, ma nemminx fid-destin. Imma mbagħad nemmen li hemm ma nemminx li hemm xi number ħaġa. of probabilities. L-inti kull għażla li tażel, qed tibdel id-destin tiegħek u ta' ħaddieħor. Qed tibdel il-ħajja tiegħek, mhux destin. Ujja, nsejħulu destin. Jiena Alla. Għax jiena What's in a name? Fimt inti nsejjaħtlu Alla, jiena jekk tit nsejjaħlu Siebel. Fimt jiena li Alla ma tfisser xejn. Meta ħammu anka pereżempju tmut jew ma ħsibx li tiġi dik il-ġurnata u tgħid isma' dik kienet miktuba tiegħi. Jew x'ġara. Jiena nemmen ħafna fid-deċiżjonijiet, jiena nemmen li kull deċiżjoni li tieħu fil-ħajja taffettwa l-ħajja tiegħek fil-qudiem. Mhux tiegħek biss ta' ħaddieħor ukoll. Taffettwa anke ta' ħaddieħor għax inti tkun involut ma' soċjetà li għandna madwarna. Jien nagħmlu mod li ħriġt issa bil-karozza. U rrid nitkessaħ. Oħbad ġo persuna. Barra li affettwajt ħajti affettwajt ta' dik il-persuna. U min jaf kemm affettwajt nies oħra jibku minn wara. Indirettament. Depression. Indirettament, ċuċata ħanajlek, immaġina jien aħbad ġo persuna jien, u da ma jistax imur għax-xogħol. U dan huwa CEO ta' kumpanija, pereżempju qed nipprova hekk nivvinta hekk ta' malajr ta' jien affettwajt dik il-kumpanija. Mela jiena biċċa minn xejn jien, alright, ara x'impatt ħallejt. Taħseb fuq ħafna nies. Xi kultant nies jgħidu dik kienet miktuba allura ħalli ma ngħidx inti, kienet miktuba fid-destin din li inti tiġi taffettwa dawk in-nies kollha ta' madwarek. Jiena nemmen għax inti ħadd id-deċiżjoni li għan. Għax inti ħadd id-deċiżjoni. Ħadd żbal inti għamilt xi ħaġa ħażina u affettwajt in-nies ta' madwarek. Ma nemminx bid-destin. U l-istess bħal karma, ma nemminx bil-karma. Ma nemminx jekk inti. Ma temminx jiġifieri dak illi. Jiena nemmen li hija deċiżjoni jekk inti tagħmilx tajjeb jew ħażin. Ma nemminx għax inti ġejt illuminati jew influent. Hekk inti twellit f'soċjetà aħna li qiegħda surit in-nies, taf x'inhu tajjeb il-ħażin tiegħek ta' din naħa. Jekk inti twellit ġo pajjiż ieħor ħadd tkun taf x'inhu tajjeb il-ħażin tan-naħa l-oħra. Ma jfissirx tiegħek huwa tajjeb u tiegħek huwa ħażin biss. Hemm ċertu postijiet fid-dinja fejn li jiżżewġu tfal ta' 9 snin pereżempju. Hija ħaġa normali. Hija ħaġa normali. Għalina hija ħażina għax il-kultura tagħna qiegħda differenti. Bla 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 ħanġu nsemmilek ir-reliġjon għax hekk aħna ġejna influenzati minn dawn l-affarijiet. Allura nemnu li ħażin li inti tiżżewweġ it-tfal, imma li hija tajba. Imma jien biex ngħidilhom li hija ħażina. Aħna nafu li hija xi ħaġa umanitarja ngħidu isma' naf li m'għandix moħħ, ma dejja kultura tagħhom. Ilha għaddejja mill-eluf ta' snin. Ħadd ma qalilhom xejn. Jiena nemmen skont fejn tkun il-pajjiż. Jiena nemmen. Għalhekk ir-reliġjon huwa set ta' regoli. Ukoll. Jiena nemmen li hija deċiżjoni tiegħek x'tagħmel fil-ħajja. Għandi għażla jiena jekk neqlibx il-mejda jew nannaqa. Eżatt, Għandi għażla tiegħi. Issa jekk jiena ħanna naqa, naf li ħajġini karma, ħanpoġġi l-karma, imma jekk jiena ħanna naqa ħadd tiġini karma mod ieħor. Ġifieri inti x'tagħmel jew darma jew tiġi bil-kontra dik. It-tnejn li huma ħadd ħajġilek xi ħaġa. Jiena nemmen li hija deċiżjoni. Jiena li meta tibda tara ċertu affarijiet u rridu nagħtu ċertu spjegazzjoni ninvintaw kelma għalija. Ngħidu nsemmuha karma din ħalli ngħidu din il-collectivity intuha kelma waħda. Darba wieħed qal li x-xjenza kemm ilha teżisti x-xjenza. Nisma' x-xjenza ilha teżisti. Xjenza mhix xi ħaġa li. L-isem inventajna aħna xjenza. Xjenza mhix l-elementi dawn l-affarijiet li hawn. Eżatt inti tajta label, kollox huwa xjenza. Aħna tajnija label ma' żmien. Eżatt bħalma nagħtu kollox hu label. Kollox. Anka xi ħaġa li ma nispjegawx, xi ħaġa li hemm misterjuża, dejjem nabbinawha ma li dejjem ma l-istess ħaġa. Kollha li dejjem rajt video smajt, m'hemmx waħda li temmina.
Jena hemm storja vera ta' affaxxinani, hemm storja nibda ngħid kif il-isra jiġri. U l-istorja qiegħda meta ikun hemm tifel u jgħid li kif miet. Mela li fi Scotland kienet tal-ajruplan hawn li kien soldat kien pilot. Mbagħad sabu l-ġisem, sabu min kien il-killer u dal-affarijiet. U dak huwa misteru, jiena fuq dik ta' affaxxinani nibda ngħid. Dik bħalu hemm ħafna. Żgur hemm ħafna għax konvenzjoni ġiet niġi ġo moħħi, nibda ngħid imma kif jista' jkun tifel da? Kif tispjegaha bħal dik? Xi kultant nibda ngħid possibbli reincarnation. Imma possibbli sa reincarnation il-Hindu jemnu biha. Ġifieri u l-Buddisti ġifieri la 5000 sena li jemnu dal-affarijiet. U nibda ngħid istra tgħid għandhom raġun il-Buddisti teżisti reincarnation għax jiena vera xettiku fuq reincarnation. Tiġik id-dubju. Jiġuni dubju ċertu affarijiet. Open għal ċertu idejat. ċertu idejat, imma meta tiġi fantasmi le. Meta tiġi ghost. I want to feel it, I want to see it. Li vera hija fantasma, da mhux pereżempju ġieli jgħidu ġieli nismagħhom anke smanka ġieli da minnu kan jiena pereżempju qasma fortune teller. Fortune teller darba kellek mistiedna hawnhekk jiena belħitni, nibda ngħid fejn ġabithom dawn l-affarijiet. Tmur in-naħa l-oħra bdiet tgħidilkom, imma n-naħa l-oħra fejn? Fejn? Jekk inti qed tikkomunika mal-fantasmi u jkellmuk, possibbli ma tiġix mistoqsija tgħidlek isma' x'ismu fi qegħdin intom? In-naħa l-oħra. Nella l-dila, ngħiduha bit-Taljan, ngħiduha bl-Ingliż, ngħiduha biex il-Maringwar, ma kollha jgħidu l-istess kelma. Ma m'għandux isem da. Titkellem tant ma daw ċertu affarijiet istra. Jiena. Ara, l-affarijiet kif qed tirraġunahom inti li inti qed issaqsija x'ismu dal-post dawn ovvjament mhux ħatajlek ismu da jismu ċukaj. Imma ma tiġix kurzita. Ikollok dak il-power kollu. Ma inti ħanajlek. L-idea li għax inti semmejt fortune teller, dak mhumiex fortune tellers, dak huma medium jew psychic. Daw ikollhom ċertu abbilta daw in-nies u nemmen biha. U nemmen li hawn ċarlatani, ħafna ċarlatani sewwa, però nemmen li hawn min għandu ċertu l-ewwel se jaħtlu sixth sense. Ħanajlu jkollok psychic powers. Bdiet tgħid li aħna ħdejn għandna pereżempju ħdejk għandek spiritu inti. Allura nibda ngħid jiena min jemmen bihom hawn min ma jemminx. Kif jekk tmur bid-dawn tal-affarijiet ma tħossux li qiegħed ħdejk jew ikellmek jew jiġri miegħek ċertu spiriti. Jiena qatt ma ħassejt xejn madwari. Le mhux għax ħoss in ġenerali hawn ħafna nies jgħidu isma' x'għandi xi ħaġa dan. Vera narħa. Jien fejn jidħol, jien għandi ħafna ħbieb tiegħi mediums. Sawa, għandi ħafna ħbieb mediums. Jien għandi ħbieb tiegħi wkoll ta' medium. Ġieli affarijiet li jgħiduli tajli impressjonaw kejwa ġieli impressjonawni, ġieli qalu li affarijiet li nibda ngħid ma jistax tkun tafhom. Fim pereżempju każ partikolari ta' medium jien ma ninsejha qatt. Jien twilt fis-78, dak iż-żmien ma jistax ikollok isem bħal tiegħi Kate, jekk ma jkunx hawn Qaddis. Isem ta' Qaddis. Kate eżatt. Allora ovvjament dak iż-żmien fis-78 il-kappellan ta' Sacro Cor ta' Sliema kien tani t-tieni isem John. Sewwa. U da sfortunatament huwa t-tieni isem tiegħi fuq l-ID card. Ġifieri suppost jiena teknikament. Eżatt, suppost irid nużah. U tant qatt ma ħmiltu dal-combination ta' żewġ ismijiet jien. Jiena qatt ma użajthom. Allora kienet iċċajta ta' bejn ommi, ħouti, u meta ommi kienet tiċċajta miegħi dak iż-żmien kienet tajjed li bismi Complot biex niftiehmu. Kej John. Eżatt. U jiena qatt ma ħmiltu dal-ostja isem. U da bażikament di ħadd ma jaf biha dal-istorja ħadd. Jien rari jafu nies li jien għandi t-tieni isem ħlief l-iskola tal-primarja għax ovvjament missieri dak iż-żmien kien jiktib li alla fuq l-ostja labels aw tal-pitazzi ismi sħiħ. Imma l-bqija vera ftit nies ġew kemm ili l-kbirt ngħidlek jiena handful of people jafu li għandi t-tieni isem. Kien hemm din il-medium u għalt li għaw ommok. Right.
I mean. Għalt li kienet tħobb tiċċajta, għattela, hommi vera kienet tħobb tiċċajta, għalt li jettajjetlek bit-tinjizem, ma għalt li John, ma għalt li jettajjetlek bit-tinjizem. X'inhu ma chances illi di persuna tkun taf illi jiena it-tinjizem tiegħi nobodu ma ta' diqqat mattula qastaf bija l-istorja u li jommi kombinazzjoni kienet tiċċajta miegħi bit-tinjizem. Qed tifhimha xirt ngħidlek? Mela. Ġifieri, daw ikunu ċertu affarijiet tajli allura dik għalik prova, le mhijiex prova. Mhijiex prova. Imma meta nibda naqqad kollha circumstantial evidence kif għadlek l-ewwel, nibda ngħid ostja dik. Dubita. Issa reċenti kelli podcast daw ma' medium oħra, psychic medium. Kien bl-Ingliż għax barranija Ingliża. U di għandikum ma nafx asna fek ġiex tidher fil-kamera minn ix-xirt. Jien għandi Le? Wara dikha. Dek wara, Jien għandi ħija jismu Melvin. Melvin, da mhux jisem George, mhux jisem Komuni, fimt mhux xi John jew xi Joey jew xi Joseph. Issa kattajt Mirko mhux jisem daqshekk popolari hawn Malta, Melvin. Li għamlet li waħdek kara. Kienet ilha tissapporti għamlet li waħdek kara. Għalt li għat jiġini, għalt li jisem Melvin, għalt li xaħat għalt li jiġi minnek. Għattela, Bat għalt li, kompli, għalt li s-saf il-kas inkompli najlek. Tajli hija prova, le, mhijiex prova. Immostja ma għalt li xisma John, Tony. Mhijiex prova żgur. Le mhijiex prova. Mhijiex prova, jiena lija nemmen ħafna li huma intelligenti. U li għalt li wara, ġas biex kun taf, mhux ħanajt xej gravi. Ma li għalt li wara, għax wara ġifieri baqgħet tibat li u battela, x'imbagħad qalla qabdetni kurzità. Għax jien nibdejt niddejq ngħidilha isma' kompli għajli, u mbagħad wara batitli messaġġ u qalt li isma' għajlu hekk u hekk. Batlu u għatlu saqsini x'għalfejn għax jiena ħuti ma jemmnux b'dawn l-affarijiet. Somma għandi wieħed minnhom li jemmen. U għalli, ostja għalli kombinazzjoni, għalli vera, għalli irrid immur xi ħaġa fil-karozza, ġifieri, safety ta' karozza. Kif tajli prova? Le, ħanarġa' ngħidilek, mhijiex prova. Jiena nemmen li huma intelligenti ħafna, huma vera wise. Imperu jiena ma nemmix li jaraw fantasmi. Nemmen li maybe they feel something more. Għax inti sixth sense mhux bil-fors tara l-ghosts, inti sixth sense anka li jkollok tħoss vera tħoss bis-saħħa jiġifieri. Jien pereżempju jiena nemmen illi jien għandi ħanajdu l-off and on switch li kultant da sixth sense jaqbad jixal. Jien għandi radar, ma nafx. Jiena nemmen li huwa gut feeling ukoll istradak. Jiena nemmen li huwa feeling vera qawwi. Ma bħal metlek jien ma nemminx li dik għandha pereżempju persuna jkollha sixth sense u rat ghost ħdejha. Vera ma nemminix. Allura pereżempju jiena, sewwa, jien kelli esperjenza. Mhux ħadd narġa' nsemmiha jien rajt persuna f'nofs ta' triq u għaddejt minna bil-karozza. Kont qed niġġennen, kont qed noħlom. Fid-dlam? Mhux dlam ċappa. Jiena nemmen lil muħesra kar. Gejt. Inti jilek bid-dettall x'kienet liebsa? Ukoll. Ġifieri rajt literalment fiżika l-persuna. Nisniet nara lilek. Wiċċa ġifieri. Wiċċa li għax kienet ħares in-naħa l-oħra, ma rajt persuna f'nofs ta' triq. Bħal dik jiena, kif naqbad nispjega? Kif naqbad nispjega pereżempju podcast li kellna hawnhekk. Tnejn min-nies, rajt waħda qed tara fil-video fil-mobile qed tara persuna wara l-arus tagħha. Iddiskrivjeta meta mar id-dar u rija r-ritratt ta' l-istess persuna meta di kienet taf li teżisti dil-persuna. Kif tispjegaħħa? Jiena nemmen iktar easy tgħid li nemmen milli tgħid li ma nemmenx. Naħseb iktar bil-kontra. Jien naħseb iktar easy tgħid. Iktar easy ngħidlek iva hija possibbli li tgħid inti milli ngħidlek le. Jiena nemmen li m'hawnx għal kollu spjegazzjoni. Mawħat perfett għandha sallum ix-xjenza m'għandha spjegazzjoni ta' kollox. Għalkemm ix-xjenza literally denies ghosts. Imma nemmen li ġem xi ħaġa. Ix-xjenza doesn't deny ghosts. Ma temminx bil-fantasmi. Le. Ix-xjenza tgħidlek illi
jista' jkun illi hemm Energy particles. eżatt dimensjonijiet oħra, fatti sejħu hemm 12 dimensjoni, hemm min jgħid 11 dimensjoni, hemm jgħid 12 dimensjoni. Ma ix-xjenza tgħid li hemm 12 dimensjoni. Teorija. Teorija. Eżatt. Inti l-ewwel kollok teorija mbagħad Multi-universe qed nitkellmu. Mhux hekk. Dak it-tip, ejwa. Temmen li hawn multi-universe? Ħaġa kbira, multi-universe. Ġifieri temmen li bħalek hawn ġew universi ieħor? Dika forsi ma nafx, dika hija teorija Hija teorija li hija ieħor bħalek ġo għamel għażliet differenti. Li huma dawk il-probabbiltajiet li bdejna nsemmu l-ewwel. Meta ngħidu hekk imbagħad nibdew ngħidu mela jista' jkun li jeżisti iktar bnedmin. Imma mhux din id-dimensjoni. Imma sekonda waħda di tal-multiverse li hemm verżjoni hemm kejt ieħor qiegħed f'dimensjoni oħra jew għajdla Hija teorija. f'universi ieħor. Dik aħna ngħiduha għax inti meta inti għandek infinite number of possibilities. Sewwa. U inti tiddetermina u tbiddel il-timeline tiegħek skont id-deċiżjoni li tieħu issa. Ma jfissirx li jiena issa nista' naqbad nitlaq minn hawnhekk immur in-naħa l-oħra u nara lili nnifsi. Le, it-teorija tgħidlek hekk. Illi jiena qiegħed hawn bħalissa kif ħadd din id-deċiżjoni jien automatically switch jgħid minn hawn għal hemm. Għal hemm. Eżatt. Sewwa hekk taħdem ġieri għalkemm in-nies jitkellmu fuq dimensjonijiet oħra. Nuqgħet id-dimensjoni ta' qasna fuq x'inhuma. Ħaġa kbira. Mhumiex locations. Ikun hemm multi-universe ħaġa kbira. Għadna laqqasna fuq Qasna fuq dan. Aħseb wara tiġi toħroġ dik it-teorija li hemm iktar univers bħal tagħna. Xjenza da hemm biex minn problema żgħira vera tkun sempliċi għajjima u tamela u tipprova s-solvija. Ma tfexx ħas-solvija issa, ma jkun hemm ċertu teorija xi kultant vera jiġu. Jekk tesperjenza xi ħaġa illejla jew għada jew pitada inti. Hekk nibqa'. Tbeddel l-idea tiegħek fil-paranormal. Mhux daqshekk easy kid. Laqqas. Mhux daqshekk easy. Biex anka pereżempju ġiri nibda nara mhux nara n-nies nara video. It-trofi minn idej Mirko għal idejk. Mill-ole bifimni. Fl-aħħar mill-aħħar hija opinjoni u fiha. Imma vera ma nemminx istrax. Xi ħaġa hemm spjegazzjoni. Jiena meta jiġri xi ħaġa paranormali u l-bniedem ma jsir spjegazzjoni għaliha. Istrejna jrid jgħid bil-fors jew fantasma. Le, ma kieku jkun fantasma mhux ukoll spjegazzjoni. Le, għax inti qed tgħid. Bil-fors hemm spjegazzjoni. Jien imbagħad nemmen li ma li tgħid ix-xjenza pereżempju, inti għandek qattus. Għandek lieta, jien għandek tatis ġibithom li qed ngħidlek nħobba ta' veru. Erba' għandek propja, għandek tliet għandna tnejn aħna d-dar. Aħna għandna 5 teatis, 3 qegħdin għandna. Waħda qiegħda għand tifla u wieħed qiegħed fl-ispirtu. Dejjem magħna xorta. Anzi qiegħed hawn fuqi. Inħobbhom ta' veru. Jien nadurom u jiena. Pereżempju, tatis ma jaraw xi ħaġa, tu tgħid ta' x'inhu ma jaraw xi fantasma. Imma x-xjenza llum il-ġurnata tgħidlek, isma' aħna fl-erja tagħna għandna dak l-sparks għaddejjin fly. Meta tibda tara bil-ghost hunts bil-mitos u dal-affarijiet jisparkjawx jien għalija jista' jkun qed tisparkja xi ħaġa f'dik l-erja. Ara, issa hawnhekk dħalt l-territorju naqra. Biex tikkonvinċini fantasma biex ngħidu isma' hemm fantasma jiena. Iktar ilma? Għandi, thank you. Biex tiġi tgħid isma' tikkonvinċini fantasma, nixtieq li nkun bħal medium pereżempju li jitkellmu magħhom. Nixtaf kemm għandi mistoqsijiet li xkiet li kieku tkun ma jkollokx dawk il-mistoqsijiet ta' kieku jiena nara fantasma u nipprova nikkomunika magħha u nikon dal-affarijiet. Ma nibżax minnhom. Aw min jibża minnhom ta' kieku dik qed tipprova tikkomunika miegħek inti qed tibża minnha. Li kieku vera teżisti l-fantasma qed tipprova tikkomunika miegħek, tkellimgħu. Friendly ghost. Jien ma nibżax minnhom. Ġej ma nibża minn xejn. Jiena mhux ħanejlek li ma nibżax, inkella nkun dan, imma ma naħsibx li jiena ħanara fantasma ħa naħrab niġri. Jiena nemmen li kieku jiena nemmen 100% li nara fantasma ngħidlek naħseb naħrab niġri. Jiena jiddependi, ara. Ġieli kien hemm. Ma naħsebx niġri għax kurżità. U ngħid illa men kieku jien għamil taħti. Ġieli kien hemm każijiet fejn ngħid illa għax jaħsdek.
Għax bej jaħsdek u bej jtik ċans differenti. Jiena pereżempju jekk tidher li apparizzjoni għajdela li trid. U kif qed tgħid inti jkolli ċans nikkomunika magħha, jien hemm nibqa', ġifieri I will challenge it, I will żgur nagħmel mezz. Ismani kiet naqbdu jitfita. Nagħmel mezz. Naqbdu jitfit u għax kurzita. Kurzita kbira, jiena din kaċċ kbira għandi għall-arfien jiena dik li. Imma ismani, kurzita jekk tiġi qudiemi ma nemminx bihom, ġifieri ma naħsibx li ħadd idir li kiet jiena. Jiena malli ħadd idher qudiemi hemm ħadd iġini l-kurzita jiena. Imma kif jien preżentament bħalissa m'għandix kurzita għax mhux ħadd idir lili. Iwa jilli ngħix 39 years, ma tidhirlix darba. Kulħadd iħossu xi tip ta' esperjenza u dal-affarijiet. Jien jista' jkun ukoll li meta kont żgħir u meta kont ta' żmien ilu kelli xi tip ta' esperjenza, imma ma nafx biha, ma tgħidx każ, jista' jkun li mxejt fuq il-bankina u rajt fantażma dew, kelmitni, isma' trid waslek x'imkien jew kont meta kont l-iskola, kont li hemm każ raħal ġdid biex taqsam mit-triq. Jkun hemm pereżempju jista' jkun li kont minn dawn l-esperjenzi, imma ma jfissirx il-vera. Li kieku jeżistu daw l-affarijiet, naħseb huma juruk xi trid tara. Inti semmejt ir-Romanija l-ewwel. Ir-Romanija għandhom kull Jiena familja naf, jiena kunjomi. Jiena George Vlad. Tarġa. U jiena meta skoprejt kien kunjomi meta ġejt Malta, meta bdejtni forsi kelli 11 Vlad Dracula. Bat nfittex fuq Vlad Dracula, ġifieri. U qed ngħidlek bdejt mill-misteri joġbuni. Kont nemmen ħafna bihom nerġa' ngħidlek devot illum mistra. L-istorja ta' Dracula, Vlad tepex biex nifhem. Iktar ma tipprova tfittex fuq dawn l-affarijiet, iktar ma toqgħod tfittex fuq il-fantażmi dawn l-affarijiet, għaseb iktar tifqa' moħħok fuqhom. Allora xi kultant nibda ngħid isma', jien naħseb aħjar ngħid stop. Ngħid isma' jien ma nemminx. Jiena ma nagħmilx. Jekk għandha tiġri li xi ħaġa, tiġri. Welcome. No, jien ma nagħmilx hekk. Jiena l-ħin kollu rrid inkun naf. Rabbit hole waħda wara l-oħra. Jiena hija droga li hija dik. Fuq ghost. Mhux ghost biss, kollox, dak kollu li huwa unknown. Huwa unknown, mhux kienu dak kollu li huwa misteru ma ta' ma nsibux spjegazzjoni. Anke barra mill-paranormali, ġifieri jiena jaffaxxinani ħafna, anke pereżempju nsegwi ħafna Kronika Nera Taljana. Naflemu. Ovvjament anke Maltija, imma Malta fortunatament m'għandniex daqshekk, imma l-Italja għandhom u l-Ingilterra għandhom ħafna. Jien daw jaffaxxinawni, anke jien naqra ħafna fuq serial killers. Tajli jaffaxxinani għaliex, dawn huma tip ta' nies. Joġobni l-moħħkiet jiena għalhekk jiena rom nies intelligenti madonna. Jien serial killer. Vera jkunu mfixklin jiġifieri u dan, imma xi kultant nibda ngħid ma ta' kif jiġu. Da meta ttestjawlhom moħħhom serial killers, pereżempju ma sabulhom xejn differenti minnekom inti. Allura xi jkollhom daw, xi jkunu nuqqas tempatija, għandhom xi ħaġa nieqsa jew xi ħaġa żejda li hija differenti minn tiegħi u minn tiegħek. Allora daw jaffaxxinawni, jiena mhux il-paranormal. Ekku. Per eżempju, ħanitkellmu fuq cryptozoology. Sewa? Jaffaxxinani s-suġġett. Ma narax li għandu x'jaqsam mal-paranormal. Anka jien l-istess. Assolutament, ġifieri nitkellmu fuq Sasquatch, Bigfoot, jew dal-imbarazz kollu dak kollu dilettanti jew. Però jiena dak ma narax xi ħaġa, jiena l-paranormal nqisu xi ħaġa li inti hija metafizika li inti hija xi ħaġa li it's not actually matter. Fimt li ġejja minn dak li aħna nsejħulu l-eter. Misteru. Dak kollu li huwa misteru jaffaxxinani. Jiena għalkemm għandek ma nimġaw l-affarijiet xorta jaffaxxinawni. Infittex nibda ngħid ma possibbli. Le, hawn xi ħaġa ħażina daw jew qed jitnejku bina, daw qed jew taqarqu bina. Qed ngħidlek bħala aljeni men possibbli lna 10,000 sena inżommuhom moħbijin. Possibbli ma jiġix xi ħadd 10,000 sena nżommuhom. Ma jiġix xi ħadd minn Sumerian xi 10,000 sena ilu Sumerians meta inventaw l-Anunnaki. Inti meta tajt moħbijin jekk inti kif qegħdin jgħidu u naħsbu li għandhom ħanajdulhom biologics isma'.
Ma jinsibu. Allora, per eżempju, jekk daw jiġu minn ġol baħar, possibbli ma nippruvax nfittxuhom ġol baħar. Ma tiġinix kurzita. Min jaf. Għandek l-equipment inti biex tmur fittixhom, inti tiftakar ħaġa waħda. Li inti qed titkellemek. Imma l-ikbar toqba li għandna pereżempju Marina Trench. Ma sekonda. Inti qed titkellemek. Inti qed titkellemek. Imma possibbli aħna ma mmurux infittxuhom, ħanilbes il-goggles u l-flippers u mmur infittixhom malaj. Mhux hekk qed. Għandna l-equipment. Jien u inti m'għandniex. Jiena nemmen li il-barat ikollhom. Mela huma ħajmorru ħajsibuh mhux ħajġu jgħidu lejlek. Qed tifhimni x'erid ngħidlek. Anka ma nafx, imma anka meta kulħadd bis-submarines, kulħadd imur lem u l-istorja ta' Hitler li mar Antartika u li marru lem u marru l-Arġentina. Iwa, nibda ngħid possibbli ħadd imma ma rid jikxef xejn. Min jafu? X'inhu huwa l-iskop? Waħda wara l-oħra. X'inhu huwa l-iskop li pereżempju għax ħafna nies isemmu dejjem in-NASA, x'inhu huwa l-iskop tan-NASA li jżommu moħbijien? Jew nkella isbaħ, x'inhi tar-Russja li jżommu moħbijien? Min jaf? Ħadd ma jaf. Ħafna nies jgħidu għax vera ġa daw l-aljeni jew jagħmluhom jużaw it-teknoloġija tagħhom. Ħadd ma jaf. Ħadd ma jaf. Jiena naħseb li hija ġlieda u hija tellieqa minn l-ewwel wieħed Daybreak Out the Secret. Jiena hekk naħseb. Taħseb li taffettwa l-bniedem kella. Jekk li kieku toħroġ fil-pubbliku jiġi jgħidu isma' għandhom provi, taħseb li taffettwa l-moħħ tal-bniedem? Taffettwa l-maġġoranza tan-nies naħseb li taffettwa miegħu. Għalkemm illum tant ġejna programmati biex ma nagħtu każ xejn, don't look up. Jew nkella jista' jkun li dawn diġà qed jippreparawna biex inti ma toħux pereżempju qata. Il-qata l-kbira. Tant aħna distracted il-bniedem, tant inti ftakar ħaġa waħda. Il-mobile, qabel ma kinux isemmu s-siġra tal-erf tal-Eden, x'għandek fuq il-mobile inti? Għandek it-tuffi bil-gidma. Dik hija s-siġra tal-erf għax kulħadd fucking qiegħed hemm. Ipnotizzat menna, alla kulħadd hemm ħares lejn l-ostja mobile. Illum taqa' meteorita, dak il-film Don't Look Up, jiena taddaħ, għandu ċertu serjetà u ċertu umorizmu fih. Umorizmu antipatkom, ma ta' għax fucking vera tax il-bniedem ipnotizzat. Tant aħna naċ, mux xipi l-wastra. Tant aħna naċ. Kif, kien l-imperator Roman kien jgħidilhom panem et sensem, tihom il-ħobs u tihom il-serkis u tagħmel il-trid bihom. U l-istess ħaġa. Illum għandek Netflix, għandek il-lob tal-futbol, għandek hekk. Il-bniedem distracted. Ix-xogħol il-ħin kollu minn ħaġa l-oħra. Il-bniedem distracted. Għara jena naħseb illi kieku kellu xi darba toħroġ il-verità kollha, mhux ma jkunx hawn ontological shock, ikun hawn ontological shock. Però ma naħsibx li tkun ontological shock kif konna din naħsbu bħalma ġara pereżempju meta fuq ir-radio kienu bdew jaqraw il-War of the Worlds, pereżempju n-nies ħarġu fit-toroq għax ħasbu li ġejjin il-Marzjani jattakkaw id-dinja. Dik ma tarġax issir fid-dinja tal-lum, 2026. Asjem nuwa. Wan asjem nuwa. Asjem nuwa. Asjem nuwa. Ma li nismaħħek nejda daw bis-serja. Ara, irridu naraw, jina naħseb li irridu naraw xena ta' Independence Day dak il-film biex il-bniedem joħata. Ta' 98 sawa? 98 dak. Toppe. Seprajtu xi biżerjament ejja kemm ilu l-ħareġ. Ma rajtux 20-25 darba dak il-film. Ma taħsibx li għadxi darba jiġifieri jiġu l-aljeni, fil-teorijat jiġu l-aljeni hawnhekk għax l-aljeni ma jiġux, jinvaduna. U jinvaduna. Għalfejn taħseb jekk ara. Taħseb li kieku aħna. Jinvaduna hekk l-hom 10,000 sena hawnhekk. Taħseb li aħna. Taħseb inti? Le, ma taħseb li aħna jekk niskopru razza oħra ma ninvadawix, ġifieri pjanet oħra. Natura tal-bniedem, Fin-natura tal-bniedem, ma taħsibx mhux fin-natura tal-aljeni wkoll li jinvaduna. Inti taf x'inhu l-natura tagħhom, forsi aħna l-flod, il-bniedem huwa flod. Ara, jena ma naħsibx illi ċiviltà daqshekk avvanzata u teknoloġika tkun xi ħaġa violenti u kattiva, le ma naħsibx. Ma naħsibx. Ma nimmaġinax. U l-bniedem. Imma ħanajlek. Jiena nemmel li. Imma sekonda waħda l-bniedem. Ta' fin-natura anke tal-annimal ta'. Il-bniedem inti taraħ avvanzat, taraħ teknoloġiku l-bniedem. Kif inullu minn ġurnata naħseb avvanzat biżejjed. Le mhux biżejjed ta'. Taħseb li kif qegħdin illum il-ġurnata li tkun iktar avvanzat? Imma
Imma fit-teknoloġija Meta bdejna bil-mobiles, u kellna mobiles kien fihom daqshekk. Mhux ukoll konna ngħidu li aħna avvanzati, illum mobiles saru daqshekk. Eżatt. Sewwa, illum ngħidu li aħna avvanzati. ġew 4 ijiem oħra l-mobile qas ikun fidejk, 4 ijiem oħra l-mobile ikun ċippa ġo moħħok. U hemmhekk tajli rajtu kemm avvanzajna hija 20 sena ilu għat li kont avvanzat. Inti l-avvanz u t-teknoloġija, inti dejjem tħares liha bil-perspettiva tiegħek tal-lum. Eżatt. Inti jien il-bniedem naraħ teknoloġikament avvanzat, ovvjament. Tħares 50 Jiena sena. naraħ llum il-ġurnata kif aħna llum il-ġurnata avvanzati ħafna. Ma nemminx li nistgħu nkunu iktar għax nemmen għax dak huwa l-limitu ta' 2026. Ux ma nkunu. Sal-lum ġifieri wasalna AI. Ara kemm avvanzajna, jiena nemmen li 10 snin oħra, bħal mettejt inti ta' ġifieri ma ngħidux, ma medniex li konna avvanzati, jiena nemmen li sa dak iż-żmien. Fil-preżent tkun avvanzat kemm suppost. Jiena l-futur. Kulħadd bil-mobile, kulħadd bil-smartphone. Minn ġol l-Afrika, minn ejwa imbarazz, imma teknoloġija tal-lum il-ġurnata. Għara x'inhi teknoloġija għalik? Teknoloġija avvanzata jiena naħseb li l-bniedem għad jasal żmien fejn consciousness moħħu għajlu li trid il-ħsibijiet ruħu għajdela li trid. Tiġi ġo Maltiverse ġo Metaverse u nispiċċaw kollha ġo Magna. U l-ġisem jispiċċa. Jiena knarana. Tħobba x-xjenza imma Tħobba x-xjenza. Fors. Għax nitkellmu ħafna fuq għax-xjenza. Ġifieri jiena għalija ix-xjenza huwa kollox. Jiena bħal mettejt inti naħseb li d-deddu xi 100 sena ma tajk mhux iktar. Ejwa, ma nistgħux ngħidu fimni. Jiġifieri dak taħseb li huwa l-ultimate advance. U laqqas huwa l-ultimate naħseb ngħidlek. Darba restra rajt dokumentarju fl-stages tal-bniedem. Stage 1 kunu nużaw l-enerġija tax-xemx u d-dinja, stage 2 nużaw l-enerġija barra mid-dinja ma nużaw tax-xemx. Għadna nużaw iż-żejt aħna fuż il-film. Laqqa stage 1. Ux teknoloġija. Aħna għadna laqqa stage 1. Aħna għadna xadini. Daw xjentisti ta' ġifieri jgħidu għata. Xi għandikun 5 stages. 5 stages huwa li inti you literally warp from a place to another place. Ija, mhux miċjok akko jitkellem fuq għadi. Proset dakku. Mamma mija kemm inħobbu. Anke jien joġobni. Tal-bliet. U raġel. Anka Tyson degrees. Dak le. Għala. Nipreferi li deGrasse Tyson. Vera, kemm ma naħlux. Tyson joġobni. Vera. Le, ostja. Vera? Ma joġobni. Naraħ vera jaf jispjega minn dak. Ma jispjega affarijiet. Li ma tistax tmerreħ fuqhom. Ija, dega vera. Fimni. Illa s-sigħi ma jispjega, z-zob nispjega għalek jenna id-dinja tal- Taraħa, kullħat opinjoni, men, kullħat Dinja hekk. Dinja opinjoni. Mela. Apparti li dal-axħar għamel ġiga f-sekonda. Ma jena Neil deGrasse Tyson, kukuj jkolli nħallas 100 euro. Umur inti jollu ġoħalqu. Joġobni. Le apparti ċajt, joġobni jitkellem u koll. Joġobni ma kultant unaqa fani. Anka kif jitkellem fani ju. Unaqa fani. Ġili ikun naqra comedian veru. Kienem momenti fej waqannej ġifieri. U kienem professor Gary Nolan, per eżempju, ċellen ġiħmilawx ġifieri. Naħseb istra. Anyway, George, thank you, proset. Hemm xi messaġġ li titgħaddi lill-segwaċi tagħna anti wieħed mis-segwaċi wkoll. Ejwa. Hemm xi messaġġ li titgħaddilhom is-segwaċi tagħna. Temnux dakoru li taraw bajnejkom. Naqbel miegħek. Hemmhekk naqbel miegħek. Importanti. Ġili naraw xi ħaġa Ejwa, hemmhekk naqbel miegħek. Jiena wieħed minn dawk li ma nemmx. Jiena nemmen li għandek tkun kalm, relax u tgħid u tevalwa s-sitwazzjoni. Naf li mhux faċli, imma kollox nemmen li hawn spjegazzjoni li mhux bil-fors hija paranormali. Għarina ħaġa waħda ħanajlek għax inti qatli fuq ix-xjenza. Ix-xjenza hija kollox. Il-maġija li hija xi ħaġa li ma nistgħux nispjegawha wkoll hija xjenza. Xjenza li għadna ma skoprejniex. Dik kif naraħħajn. Maġija isn't dark magic u hekk ġifieri qed Whatever, magic, għajdela l-trejt. Ma nemmx bih il-magic ta'? Laqqas. Dak it-tip ta' witches ġifieri qed tgħid? Ma nemmx bil-witches. Temmen bil-witches? Ejja. Ġifieri temm li kien isma' naħseb ħanagħmlu sansa nofsin. Le ħana l-qwadi. Ma jiena ma nemmx bil-witches u lords u sages u dawn l-affarijiet. Temmen bil-mamul? Temmen li xi ħadd jista' jagħmellek mamul? Nemmena. Jiena ma nemmenx biha. Nemmena għax Xi kultant in-nies jgħidu biċċa ġrat li xi ħadd tagħmilli mamul.
Jien iktar naħseb għax inti għamil xi ħaġa ħażina l-bniedem u għamillek xi ħaġa. Ma naħsibx li bil-forsi hija magħmul. Le, nemmen il-bniedem għandu l-kapaċità li speċjalment bi kliemu joħloq vibrazzjoni, joħloq tip ta' enerġija li jekk inti tkun suscettibbli għalija li inti tassorbiha jew taffettwa. Taf kemm mietu witches jaħasra. Għax sempliċement kienu jgħidu li dawn ħorġu fil-għaxija, pereżempju, jew kienu kollhom għattows, jew kienu herbalists. Ma taċċajt. Jien ma nemmix Tafx kien it-test biex kun taf. Jiena laqas nista' nemmen bid-dark magic għax jien qas bix-xitan ma nemmen. Ġifieri ma nistax nemmen bih id-dark magic. Jiena dak kollu li huwa ħażin. Jiena nemmen bil-white and black, light and dark, tajjeb u ħażin. Ma nemmenx dark u white, black magic u dal. Hija deċiżjoni tiegħek. Il-magic hija magic, m'hemmx kolori. Dik kif naraħħa jien. Dik stali kif tużaħ. Eżatt. U kull darba li tuża maġija, inti titbat il-konsekwenzi tagħha. There's always a price to pay. Dik ċert fuqha. Grazzi, George. Thank you, Mirko. Thank you, Mirko.